Żewġ fintu wieħed ta' 16 u ieħor ta' 17 sena minn Bormla u Ħażabbar u żewġ tfajliet waħda ta' 18 sena u oħra ta' 26 sena minn Bormla u Ħall-Qormi qed jinżammu arrestati wara li l-ħadd filgħaxija ippruvaw jaħarbu mill-pulizija b'karozza f'San Ġwan. Il-każ seħħa l-ħabta ta' 11:15 bil-lejl x'in il-Pulizija tar Rapid Intervention Unit inutaw karozza tal-għamla Toyota tinstaq fid-direzzjoni żbaljata fi triq Nazzarenu f'Tasliema. Il-Pulizija għamlu sinjal lis-sewwieq ta' 17 sena minn Ħażabbar sabiex idawwar u kien f'dan il-mument li laqat karozza pparkjata u għafas il-pedala tal-gass u ħarab minn fuq il-post veloċità eċċessiva. Minnu fih il-Pulizija tal-Arrajju bdew isegwu l-karozza bis-sewwieq spiċċa tilef il-kontroll imkaħħal f'ħajt fi triq il-Kappella f'San Ġwan. Il-Pulizija qalet li mill-investigazzjonijiet li saru jidher li l-liċenzja tal-karozza u l-pjanċi tal-reġistrazzjoni kienu misruqin. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija konfermaw ma' One News li l-pjanċi nsterqu minn fuq karozza li kienet għal-beħ f'showroom tal-karozzi. L-istess sorsi qalu li fil-bidu ta' Marzu il-karozza deret tinstaq veloċità kbira fit-triq tal-Barrani fiż-Żejtun tant inqabdet mill-speed cameras li hemm fl-istess triq. Intant il-Pulizija qalet li waqt li ż-Żabbari ma ġarrab l-ebda ġrieħi, iż-żewġ tfajliet u l-ġufni ieħor kellhom jittieħdu l-isptar fejn it-tfajla ta' 26 sena ġiet iċċertifikata li ġarbet ġrieħi gravi fil-waqt li t-tfajla ta' 18 sena u l-ġufni ta' 16 sena sofrew ġrieħi ħfief. Fil-possess tas-sewwieq instabet sustanza x'aktarx droga u l-investigazzjoni dwar dan il-każ għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.